Il-mara tiegħi kellha marda tal-kanser, kienet ilha 4 snin għaddejja. Daniela u Manuel kienu ilhom miżżewġin kważi 6 snin. Hi kienet ħajti. Mingħajra ma kont immur imkien. Waqt li kienet għaddejja bil-kimo, jgħidulhom li ma jistax ikollhom tfal aktar. U waqt li kienet qed tieħu t-tip ta' kimo li kienet qed tieħu dak iż-żmien kienu qalulna għandkom tfal, għadnilhom għandna wieħed, qalulna mela durawh għax tfal iktar ma jistax ikollkom. U bħal speċi għadna orajt għadna fis-sitwazzjoni li l-mara żgur bussa nippruvaw jew nippjanaw li jkun iktar tfal. Imma ġara xi miraklu, ġara xi ħaġa li f'Diċembru 2010 sirna nafu li pregnant. Iż-żgħir illum għandu sena u 9 xhur. Mietet ta' xartijiem wara li jalaq sena u. Fil-fatt ipposponit b'ġimgħa il-kura tal-kimo għax qalet ma rridx li tġili xi ħaġa ma nilħaqx inkun hemm. Fil-fatt għamilna l-party f'nofs il-ġimgħa ħadet il-kimo u 3 jiem wara mietet. Daniela ħallit warajha żewġ tfal żgħar. U tfal jistaqsu l-kbir speċjalment għandu 4 snin jistaqsi ħafna liha. Imma tant preparatu tajjeb li kienet tgħidlu li xi darba titmur fl-istilel u tibqa' tarah minn hemm. Kienet tgħidlu jiena inti ma taranix imma jiena narak. U għadu sal-lum kull filgħaxija qabel jidħol jorqod joħroġ barra, jfittex l-istilel u joqgħod ikellimha ħellew mami jiena wieqed qed tarani, illum għamilt hekk għadha ħammur hemm, illum għamilnek l-iskola. U joqgħod jitkellem mal-istilel. Kif kienet preparatu wieħed. Il-hospice għenu lil Daniela, qed jgħinu lil Manuel u liż-żewġ uliedu. Grazzi tal-li seċċemper.